Min Malta jiġu esportati tunnellati ta' skart elettroniku li jiġu riċiklati f'faċiltajiet apposta lilin minn xtutna. Ġieli din l-esportazzjoni tlaħħa anki 300 tonnellata li tinvolvi fridges, geysers, laptops, televisions, batteriji u affarijiet oħra li filli kienu xi aġġeġġ f'idejna u imbagħad spiċċaw skartati għax ma baqgħux jaħdmu. Brian Cardona, l-kumpanija li jmexxi hija stakeholder ewlenija fir-riċiklaġġ f'Malta, jisħaq fuq il-bżonn ta' riċiklaġġ u skont hu l-prassi li biex tirriċikla trid tibqa' tarmi mingħajr ma tħallas mhix sostenibbli. Jintremaw ġa CI site, tista' tkun preżenti bejn 10 u 15 friġġ kuljum. Jew 5 sa 10 geyser kuljum. Issa daw ma tistax titfaħħom ġo post u jibqgħu hemm. Daw n-nies jagħmlu ħsara l-ambjent. It-tieni hemm iċ-ċans li tista' tirriċiklhom. F'wieħed mill-imħażen tas-Sur Cardona stajna naraw qatt ta' oġġetti elettroniċi li jintbagħtu f'faċiltajiet fil-Ġermanja, il-Polonja u l-Italja biex isir riċiklaġġ iżjed fil-fond. Nisportawhom immur personalment jiena ġo facilities ġa l-Ewropa fejn nivverifika l-fatt li huma up to standards ma' l-Unjoni Ewropea. Nieħu agreement magħhom u nesportaw għal iktar treatment fejn jipproċessaw iktar fil-fond. Fejn dan fil-futur parti minnu jista' jsir Malta. Is-Sur Cardona żied jispjega li hemm oġġetti li ġew riċiklati li saħansitra l-organizzazzjoni li jmexxi tħallas għaliex huma oġġetti li jrendu u l-faċiltajiet fejn jintbagħtu jaħtfuhom qishom pastizzi. Għalhekk jerġa' jisħaq li r-riċiklaġġ tal-apparat elettroniku huwa niċċa li tista' tiġi żviluppata iktar fl-ekonomija Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.